Huma bosta il-Ministri u deputati Laburisti li huma urtati bi Clyde Caruana wara it-ħabbira ta' tkeċċijiet fl-Ermolta ma niżlet tajjeb xejn b'ħafna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed jgħidu li mussew li din id-deċiżjoni ittieħdet ftit qabel l-elezzjoni ġenerali. Dan qalitu il-Gazzetta illum fil-faċċata tagħha fejn irrappurtat li deċiżjoni bħal din tfisser illi 400 ħaddiem tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru se jitneħħew minn fuq il-kodba tal-kumpanija. Rabja kienet l-aktar għal-lingwaġġ li juża Clyde Caruana biskont dawk f'Kastilja jidher sabiħ u jfarfar fuq dawk kollha li ġew qablu. L-airline ma tagħmel xejn differenti minn Fireplace. Letteralment, flok titfal injam fih, titfal miljuni li jinħalqu minħabba operati ineffiċjenti. Minkejja li mhijiex l-aktar sitwazzjoni feliċi, ġifieri bħala Ministru tal-Finanzi, konni preferi li ma sarx dal-iżbal, konni preferi li ma ntefqux dawn il-flus. Għaliex ċerti li kieku kienu jintefqu b'xi mod aktar effiċjenti x'imkien ieħor. Il-Gazzetta illum spjegat li hemm elementi fih dan il-Kabinett u l-Grupp Parlamentari li huma urtati għal mod kif il-Ministru Caruana qed jitlaq jiġri bi kliemu bl-istess sorsi jgħidu li Clyde Caruana rid jipprova juri li huwa tikisser dak kollu li sar fl-Ermolza. Il-Times of Malta min-naħa tagħha tat tħarsa lejn il-fatt li l-pjan ta' ristrutturar fl-Ermolza għadu ma ġiex ippubblikat u tenniet li dan għadu sigriet. Hija qalet il-kummenti li għadha l-kap eżekuttiv tal-Ermolza David Kurmi ukoll iġibu tħassib. L-editorjal qal li tkeċċija ta' dawn l-impjegati se jkollu impatt anki fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Apparti minn hekk, l-Ermolza fl-aħħar snin kellha amministrazzjonijiet li fallew bil-Maltin jispiċċaw iħallsu t-taxxi biex din il-linja tal-ajru baqgħet tiffunzjona fil-waqt li saħqet il-poplu kollu ħaqqu apoloġija għal mod ħażin kif ġiet indirizzata din is-sitwazzjoni fl-aħħar snin.